Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministri Silvio Schembri u Aaron Farrugia żaru investiment ta' 50 miljun euro li qed isir fil-faċilitajiet tal-kumpaniji Simonds Farsons Cisk u Trident Estates fiż-Żona industrijali tal-Imrieħel. Il-proġett issa se jkun il-bażi ta' madwar 1500 ħaddiem. Iċ-ċermen tal-kumpanija Aaron Farrugia spjega wkoll investiment ta' 50 miljun euro li qed isir fi Trident Park biex sit tal-Ħamsinijiet jinbidel f'kampus ta' uffiċini sostenibbli. Il-proġett huwa wieħed aħdar sal-qalba tiegħu b'inqas minn nofs l-art disponibbli se tkun iddedikata għall-parkeġġ. Id-disinn ta' dan il-proġett huwa ispirat mill-palazzi tradizzjonali Maltin bi btieħi interni li jipprovdu arja friska u dawn naturali għall-interjuri tal-bini. Faċilitajiet oħra disponibbli għall-inkwilini se jinkludu wkoll ċentri għal ħarsien ta' tfal, ħwienet tal-ikel u x-xorb u faċilitajiet għall-konferenzi. U jara l-aħħar faċilitajiet ma' tmexxija tal-kumpanija l-Prim Ministru Abela seta' jara wkoll investimenti attwali li saru fil-birrerija l-qadima. Hawnhekk wera sodisfazzjon għal mod kif il-kumpanija evolviet u hija xempju perfett ta' kif ukoll negozju f'pajjiżna għandu jaspira li jilħaq l-ogħla livell ta' suċċess. Innota wkoll li tmexxija tal-kumpanija apprezzat l-għajnuna finanzjarja li joffra l-Gvern permezz tal-wage supplement. Il-Ministru Aaron Farrugia qal li l-laqgħa kienet ħarsa lejn il-futur ta' pajjiżna bi proġett iffukat fuq bini modern sostenibbli u li jilqa' għat-tibdil fil-klima b'isfond ta' diskussjonijiet dwar l-ekonomija ċirkolari li pajjiżna tiħaddan u li l-Gvern qed jixpruna. Il-Ministru Silvio Schembri nnota li għal dawn l-aħħar 90 sena din il-kumpanija kontinwament uriet reżiljenza u baqgħet pjuniera biex taġġorna l-operat tagħha mal-iżvilupp tat teknoloġija moderna.